Il-kwistjoni tal-finanzjament tal-partiti politiċi reġgħet qamet fl-aħħar sigħat wara li sar magħruf li l-Gvern ippreżenta lill-Kunsill tal-Ewropa abbozz ta' liġi dwar din il-kwistjoni illi l-backbencher nazzjonalista Franco De Bono sejjaħ bħala skadut. Fix-xhur li għaddew Franco De Bono kien tqabbad mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex ifassal abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi. De Bono lesta x-xogħol tiegħu u ppreżenta l-abbozz lill-Prim Ministru madwar sena ilu. Minkejja li l-Prim Ministru ntrabat li liġi dwar il-finanzjament tal-partiti tkun għaddiet qabel elezzjoni ġenerali li jmiss, jirriżulta iżda li fl-aħħar sena ma sar xejn fuq dan l-abbozz kif żvela il-backbencher nazzjonalista nnifsu. Jiena ma nixtieqx immorru tal-aħħar tal-leġislatura mingħajr liġi tal-finanzjament tal-partiti nerġgħu wara li din fin-1995 jew 96 kellna rapport Galdes jiena liġi tal-finanzjament tal-partiti għamilta. Lesta issa jaraw minn għandu jara x'jiena id-deċiżjoni finali ma naħodhomx jien, ovvjament jiena kellet mal-Prim Ministru ħafna drabi, draftjajta kif skont dak li jixtieq il-Prim Ministru. Fl-aħħar sigħat sar magħruf ukoll li meta l-Gvern ressaq quddiem il-Kunsill tal-Ewropa abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti, minflok ressaq dak imħejja minn Franco De Bono, ressaq abbozz ta' liġi li tħejja mill-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici. Dan l-abbozz jipproponi li fid-donazzjonijiet jkun hemm distinzjoni bejn il-membri tal-partiti politiċi u oħrajn ma jkunux u li jkunu pubblikati biss l-ismijiet ta' dawk li jagħtu l-partiti iktar minn 10,000 euro. Franco De Bono qal li huwa jiddisassoċja ruħu minn dan kollu għaliex ix-xogħol li sar mill-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici mhux aċċettabbli. U żied jgħid li dan kien qalu mill-ewwel il-Prim Ministru. Il-backbencher nazzjonalista żvela li meta ġie biex jaħdem fuq l-abbozz illi Lorenz Gonzi talbu li jfassal ma sab għajnuna ta' xejn. De Bono saħaq illi wara x-xogħol li wettaq kien jistenna li l-Gvern jikkonsultah qabel ma qabad u mexxa mal-Kunsill tal-Ewropa b'abbozz ta' liġi illi huwa skadut. F'reazzjoni l-Partit Laburista qal li mara ebda abbozz fuq dan is-suġġett la dak tal-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici u dan dak ta' Franco De Bono. Żied li l-fatt li jeżisti iktar minn abbozz ta' liġi wieħed huwa konferma tal-medjokrità tal-Gvern immexxi minn Lorenz Gonzi. Il-Partit Laburista qal li ma jaqbilx li jkun hemm distinzjoni bejn min jagħti donazzjoni lil partiti politiċi waqt li żied li s-somma ta' flus biex isem min jagħtiha jiġi ppubblikat trid tkun waħda realistika.